Fis-summit tal-COP21 li għaddej bħalissa f'Pariġi, il-150 mexxej madwar id-dinja qed juru maturità politika biex tkun indirizzata l-isfida tat-tibdil fil-klima. Kliem l-ambaxxatriċi għall-azzjoni dwar it-tibdil fil-klima Simone Borch li attendiet il-ftuħ ta' nhar it-Tnejn. Tistqar li hemm qbil li jrid isir xi ħaġa, però l-problema hi x'għandu jsir. Għandek ħafna sitwazzjonijiet fejn għandek pajjiżi li qed jiżviluppaw u pajjiżi li huma żviluppati. Iwaħħlu f'xulxin u jgħidu li xulxin, speċjalment dawk li huma industrializzati li intom kellkom iċ-ċans tagħkom issa għandna bżonn iċ-ċans tagħna. Però fl-istess ħin il-pjaneta għandha bżonn risposta immedjata. U dawn il-pajjiżi li qed jiżviluppaw biċċiet minnhom saru l-ikbar emitters bħalissa. Allura hemm din id-deadlock biex ngħidu hekk. Il-mexxejja jridu jiddeċiedu x'azzjonijiet se jittieħdu biex it-temperatura globali ma tisħonx iktar minn 2 gradi Celsius. Ħafna mill-pajjiżi diġà resqu l-pjanijiet tagħhom, però mhux biżżejjed biex jiggarantixxu li l-proposti mresqa jidħlu fis-seħħ. Issa li hemm bżonn huwa li forsi dan il-pjan jiġi formalizzat, li jiġi revedut kultant snin u li anki jkun hemm metodu legali kif wieħed jara u jiċċekkja li kull pajjiż qed jimxi ma' dan il-pjan. L-ambaxxatriċi Borch issemmi kif il-qbil li ntlaħaq f'pajjiżna dwar it-tibdil fil-klima fil-laqgħa taċ-CHOGM ġibet l-attenzjoni ta' mexxejja li ma ttendewx għal din il-laqgħa. Dan għax il-Commonwealth jiġbor fih stati żviluppati, dawk li għadhom jiżviluppaw u oħrajn li huma pjuttost foqra. Finalment, Simone Borch tistqar li l-probabilità hi li COP21 jasal għal qbil li kull pajjiż jippreżenta l-pjanijiet tiegħu f'interess internazzjonali fl-istess waqt li jkun hemm monitoraġġ tal-proposti mresqa, pass li se jġib bidla enormi anke fl-ekonomiji. Probabilità li se jkollna sistema fej kull pajjiż huwa jrid jagħmel pledge ta' kemm se jnaqqas u l-qbil legali ma jidħolx fil-mertu ta' x'għandu jkun hemm f'dan il-pledge, dan jibqa' biss xi ħaġa li pajjiż jiddeċiedi nazzjonalment. Imma mbagħad irid ikun hemm accounting rules biex ngħidu hekk biex wieħed jara jekk intlaħqux il-miri f'kull sottomissjoni li jagħmel kull pajjiż.